L-għodwa tajba, illum is-Sibt 3 ta' April u se nibdew dan il-jum bit-talb tal-Uffiċċju tal-Qari u t-tifħir ta' sbieħ il-jum mill-Kappella tal-Madonna ta' Manresa fil-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana. Nistedinkom tinaqdu magħna f'dan il-mument ta' talb immexxi mill-Arċisqof Charles Scicluna. Mulej jiftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu l-mulej bata undifen għalina ejjew nadurawh. Kristu l-mulej bata undifen għalina ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilejna l-mulej, ħanajtu bil-ferħ lil blat tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiem il-mulej bana tarat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Kristu l-mulej bata undifen għalina ejjew nadurawh. Għax Alla kbiru l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidej huma l-qijan tal-art, tiegħu huma l-ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħar għaxu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu l-mulej bata undifen għalina ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu, arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu l-mulej bata undifen għalina ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttantawni missirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu l-mulej bata undifen għalina ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt mistmellu dan il-nisel u jienet qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu l-mulej bata undifen għalina ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu l-mulej bata undifen għalina ejjew nadurawh. Kristu sidna u sid is-sema, Salvatur ħanin tad-dinja, bis-salib li ħadd għalina mill-irbit tal-mewt ħallejtna. Nitolbuk biex tibqa' dejjem tħares fina d-doni u l-grazzi li xerrit fuq il-ġnus kollha bil-misteri mqazza tiegħek. Ħaruf ġwejjed mingħajr teba li sirt vittma ta' dnubietna. Demmek ħaslu natfu l-bisom dawk li ħtart għalik u tqazzu. Kif minn qabrek tqum imsebbaħ tella sema l dawk li fdejthom, bi prezz ġismek biex għal dejjem ifaħruk u jsaltnu miegħek. Nitolbuk biex flimkien magħhom Ġesu twajjeb tilqa' lilna li minn fost il-popli ħtartna b'saltna mqazza ta' missierek. Amen. Nimtet u norqod minnu fih fis-sliem.
Weġibni meta nsejjaħlek, Alla tal-ġustizzja tiegħi. Oħroġni fil-wisa meta nkun imdejja, ħenna lija u isma' talbi. Intom bnedmin kemm se ddumu twebsu qalbkom, għax tħobbu l-fruwa u tfittxu l-gideb. Kunu għafu li l-mulej wera tiba kbira miegħi, jismani l-mulej meta nsejjaħlu. Tredu bil-biża u la tidimbux, aħsbu f'qalbkom bil-lejl u isktu. Offru s-sagrifiċċji li għandkom tagħmlu u ittamaw fil-mulej. Ħafna jgħidu min jurina r-risq, ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Inti nissilt lena f'qalbi, aktar mill-kotra tal-qamħ u l-imbit tagħhom. Nimtet u norqot minnu fih fis-sliem, għax inti waħdek mulej fis-sot tqedni. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Ifkim il-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nimtet u norqot minnu fih fis-sliem. Bil-kwiet immur nistrieħ. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Jienet lill-mulej inti sidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. It-twajbin huma l-kbar f'din l-art, fihom il-għaxqa kollha tiegħi. Lem tagħhom ikatru dawk li jaħtru Allat oħra. Ma nsawwabx bħalhom id-demm b'sagrifiċċju, anqas isimhom ma nsemmi b'xoftejja. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żżomm f'idejk xortija. Il-kejl ta' art li taxxaq, mestni sem tassew għal qalbi. Inbirek lill-mulej li tani l-fema, imqar bil-lejl qalbi tallimni. Inżomm il-mulej quddiem għajnejja, għax bih fl-iminti mqatt ma nitħarrek. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi, u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax inti ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Inti tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kwiet immur nistrieħ. Infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Tal-mulej l-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija. Għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sot qiegħda. Min jista' jitlaq fuq il-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh indaf u qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruwa u anqas ma jaħlef bil-qerq. Dan ikollu barka minant il-mulej u l-ħlas li ħaqqu min Alla is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek, Alla ta' Ġakob. Intrefgħu bibien, infetħu, intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Minu dan is-Sultan tal-Glorja?
U il-mulej setanu qawwi, il-mulej qawwi fit-taqbida. Intrefgħu bibien infetħu, intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Minu dan is-Sultan tal-Glorja u il-mulej tal-eżerċti, dan hu is-Sultan tal-Glorja. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Iddefendi l-kawża tiegħi u ifdini. Għatini l-ħajja skont il-weda tiegħek. Qari mill-ittra lil Lut. Ħuti, ħajkonna l-biża' li waqt li l-weda li nidħlu fil-mistrieħ ta' Alla għadha hemm, ma jkunx hemm xi ħadd minnkom li jibqa' lura. Għax aħna wkoll bħalhom irċevejna l-Evanġelju, imma lilhom ma switilhom xejn il-kelma li semgħu, għax meta semgħuha ma jemnux. Aħna li nemmnu nidħlu fil-mistrieħ tiegħu kif qalu, hekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Madankollu l-emil ta' Alla kien mitmum fil-ħolqien tad-dinja, kif jingħad x'imkien fis-Skrittura fuq is-seba' jum. Strieħ Alla fis-seba' jum mix-xogħol tiegħu. Imbagħad hawn jingħad ukoll ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Min-naħa l-oħra xi wħud għandhom jidħlu f'dan il-mistrieħ u billi dawk li kienu l-ewwel li ħadu l-bxara tajba ma daħlux ħtija tal-ebussija ta' rashom, Alla għamel mill-ġdid jum ieħor, illum. Meta wara ħafna żmien qal b'fom David il-kliem li semmejna, jekk illum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom. Kieku kien Ġoswe li tom il-mistrieħ, Alla ma kienx jitkellem minn jum wara dan. Mela tbaqa' mistrieħ tas-sib tal-poplu ta' Alla. Għax min jidħol fil-mistrieħ ta' Alla jistrieħu wkoll minn xogħlu, kif Alla strieħ minn tiegħu. Infittxu mela li nidħlu f'dan il-mistrieħ biex ma jkunx hemm min jaqa' bħalhom fuq l-eżempju tal-ebussija tagħhom. Il-kelma ta' Alla hi ħajja u qawwija. Taqta' aktar minn xabla f'żewġ rixfar. Hija tinfet, sa tifret minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu, il-ġogi u l-mudullun, u tarbel l-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Xejn ma hemm fil-ħolqien li hu moħħbi għalih, imma kollox hu miftuħ u mikxuf għal għajnejn Alla, li lilu rridu nagħtu kont. Wara li difnu l-mulej, gerbu ġebla kbira fid-daħla tal-qabar. Imbagħad issiġillaw il-ġebla. U ħallew xi soldati għassa mal-qabar. Il-qassisin il-kbar inġabru għand Pilatu u wara li talbuh ħallew xi soldati għassa mal-qabar. Qari minn omelija antika fuq is-Sibt Qaddis tal-Għid il-Kbir. X'inhu dan li ġara? Illum fid-dinja waqa' skiet kbir.
Imbagħad solitudni, skiet kbir għax is-sultan raqad. L-art twerwret u siktet għaliex Alla magħmul bniedem raqad u qajjem lil dawk li kienu ilhom ħafna reqdin. Alla bħala bniedem miet u għeżżes art l-imwiet. Għax tassew huma rifittex l-ewwel missier tagħna li kien qisu n-naġa l-mitlufa. Iva, rid iżur lil dawk li kienu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Iva, Alla u Ibnu mar iħoll mill-irbit ta' tbatija lil Adam l-imjassar flimkien ma' Eva l-imjassra. U l-mulej daħal ħdejhom bl-arma rebbieħa tas-salib f'idejh. Kif raħ Adam l-ewwel missier tagħna kollu mistaġeb beda jħabbat fuq sidru u jgħid lil kulħadd: il-mulej sidi ma' kulħadd. U wieġeb Kristu u qal lil Adam u miegħek ukoll. Imbagħad qabdu minn idu, qajmu u qallu: stembaħ inti li rieqed u qum mill-mewt ħajjiddi fuqek Kristu. Jienu Alla tiegħek li minħabba fik sirt bniedem, minħabba fik u li mnisla minnek kollha. Issa bis-seta tiegħi qiegħed nordna u ngħid lil dawk li kienu marbuta fil-jasar: oħorġu, lil dawk li kienu fid-dlamijiet ħajjiddi fuqkom id-dawl, u lil dawk li kienu mitlufa fin-nas qumu. Jien qiegħed nordnalek, stembaħ int li rieqed, għax jien ma miltekx biex tibqa' marbut f'art l-imwiet. Qum mill-imwiet, jiena l-ħajja tal-mejtin. Qum emil idejja, qum xbija tiegħi, int li kont magħmul fuq ix-xebħ tiegħi. Qum noħorġu minn hawn, għax inti fija u jiena fik. Aħna persuna waħda mhix mifruda. Minħabba fik jien, Alla tiegħek, sirt ibnek. Minħabba fik jien is-sit sirt il-sir bħalek. Minħabba fik jien li jien ola mis-smewwiet inżilt fl-art, anzi saqih l-art. Minħabba fik, ja bniedem, jien sirt qisni bniedem bla saħħa li għandu friexu fost il-mejtin. Int ħriġt mill-ġnien u jien minħabba fik itteħit minn ġo ġnien, ingħatajt f'idejn il-lut u ssallabt fi ġnien. Ħares lejn il-bżieq li tafawli fuq wiċċi, jiena lqajtu minħabba fik biex nitfa' fuqek mill-ġdid dak in-nifs li kien ingħatalek fil-bidu. Ara kemm daqqiet bil-ħarta tawni fuq ħaddejja, jien stabart bihom biex inġeddet fik dik ix-xbija li fuqha ssawwart u li inti ħassart u nagħtiha sura tixbaħ lil tiegħi. Ara kemm swat ħadd fuq dari, jiena lqajtu minħabba fik biex inneħħilek minn fuq darek it-toqol ta' dnubietek. Ħares lejn idejja kif issamru mas-salib minħabba fik, għax inti darba milt ħażin li middejt idek lejn is-siġra. Jiena rqatt fuq is-salib u lanza nifdit li ġenbi, dan kollu minħabba fik, għax inti rqatt fil-ġnien u ġenbek infetaħ biex minnu ħarġet Eva. Issa ġenbi fejjaq lil ġenbek, ir-raqda tiegħi qajmitek mill-irqatt tiegħek f'art l-imwiet u l-lanza tiegħi żammet lura x-xabla li kien hemm imxejra għalik. Qum, nitilqu minn hawn. L-għadu ġalek toħroġ mill-Eden, imma jien se nqiegħdek mhux fi ġnien tal-art, imma fuq tron fis-sema. L-għadu firdek minn siġra li kienet biss ġbija tal-ħajja, imma ara jien il-ħajja issa ninsab ħaġa waħda miegħek. Fl-imoddi qedlek il-kerubini għaddejja tiegħek biex iħarsuk. Illum il-kerubini biex kif jixraq lil Alla jatuk il-qima tagħhom. Jien ħejjejtlek it-tron tal-kerubini,
dawk li se jwaslu kemm huma lesti u qegħdin jistennewk. Bnejtlek il-post fejn se toqgħod, għandek l-ikel imħejji, it-tinda tiegħek ta' dejjem mamra u mżejna. It-teżori ta' kull ġid huma miftuħa għalik. Is-saltna tas-sema tħejjitlek sa minn dejjem. Ir-rajtana warrab lajn tagħna tal-ilma tal-ħajja u fil-mewt tiegħu ix-xemx iddalmet. Dak li kien iżomm lill-ewwel bniedem imjassar taħtu u nnifsu inqabad il-sir. Illum is-Salvatur tagħna kisser bibien il-mewt u s-sokor tagħhom. Huwa qeret l-eluq ta' iħl-art u għeleb is-seta tax-xitan. Illum is-Salvatur tagħna kisser bibien il-mewt u s-sokor tagħhom. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox ibnek il-waħdini daħal fil-qiegħ tal-art minn fejn reġa' ħareġ mimli bil-glorja. Atina l-grazzja li kif il-fidili tiegħek jindifnu miegħu fil-magħmudija, hekk ukoll jersqu lejn il-ħajja ta' dejjem bis-saħħa tal-qawmin tiegħu li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nibku nolfqu llum quddiemek, o Ġesu feddej ħanin, aħna ħati għall-koll nistqarru, aħfer Kristu lil ħatin. Int farrakt tal-għodu l-seta bil-mewt tiegħek fis-salib, li b'sinjal ta' twemmin tiegħu kull fidil fuq ġbinu jġib. Rażżan sewwa l-għadu tagħna, żommu dejjem minna bejt, sabiex qatt ma jseħħlu jagħmel sara l dawk li b'demmek fdejt. Inti ridt minħabba fina tmut u tinżel fart l-imwiet. Dejn il-mewt ħallasta lina, taltna l-ħajja ta' smewiet. Int qatt tiġi bħala mħallef fl-aħħar jum felu iż-żmien. Ġust ikun il-ħaq li tagħmel l-asta għena jew telfin. Fej jaqmela l-mart ta' ruħna, Kristu sidna biex natuk, mal-missier u mal-ispirtu, seb bħal dejjem u nfaħruk. Amen. Jibkuh bħal min jibki lill-ibnu l-waħdini, għax il-mulej ġi maqtul bl-ħtija. Isma' o Alla leħen it-tnejjit tiegħi, mill-biża' tal-għadu ħaris li ħajti. Aħbini mill-konfoffa tal-ħżina, mit-tixwix ta' dawk li jagħmlu l-ħażen. Dawk li jsinnu bħal sejf il-sinhom, jitfgħu klimiebes bħal vleġeġ. Biex mill-moħba jolqtu l-minu bl-ħtija, jolqtu ħalla rrida bla biża' ta' xejn. Moħħhom sħiħ fil-ħsieb ħażin tagħhom, jiftehmu kif jonżbu bil-moħbi u jgħidu min se jarana. Ifittxu l-ħażen, ifasslu pjan maħsub sewwa, min jifhem moħħ u qalb il-bniedem. Immalla bil-vleġeġ jolqothom, b'daqqa waħda jimtlew kollhom ġrieħi. Minħabba l-sinhom isiru ħerba, kull min jarhom iħarrek rasu. U l-koll jimtlew bil-biża' ta' Alla u emilu jxandru u jifmu sewwa kull ma għamel.
Jifraħ il-ġust fil-mulej u fih jistken. Jiftaħru daw kollha ta' qalbhom safja. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Jibku bħal min jibki lill-ibnu l-waħdini għax il-mulej ġie maqtul bil-ħtija. Eħlisni mulej minn bib l-imwiet. Jienet sejjer f'nofs il-medda ta' ħajti, nitqiegħed f'bibien l-imwiet għal bqija ta' snini. Jienet minnis se nara l-mulej fart il-ħajjin. Ma nara bajnejja lil ħadd iżjed minn fost dawk li jamru fid-dinja. Tneħħit li l-amara tiegħi u ġiet imwarba minni bħala rix ta' raj. Kebbibt li ħajti kif jagħmel nissieġ biex jaqta' minn newl. Lejl u nar inti fnejtni. Għajt ngħajjad sa sbieħ il-jum, bħal il-jun il-mulej kissir li jadmi. Lejl u nar inti fnejtni. Bħal ħuttafan pespes, bħal ħamiema nokrob, għajnejja mbikkija iħarsu l-fuq. Inti salvajt li ħajti mill-ħofra tal-erda. Inti xħet wara spallejk ħtijieti kollha. Ma jfaħrukx l-imwiet, anqas il-mewt ma sebħek. Fil-fedeltà tiegħek ma jittamawx aktar dawk li jinżlu fil-qabar. Minu ħaj irodlok ħajr bħal illum. Il-missier jarraf lill-ulidu il-fedeltà tiegħek. Salvana mulej u aħna ndoqqu ċ-ċetri il-jiem kollha ta' ħajjitna f'dar il-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Eħlisni mulej minn bib l-imwiet. Jien kont mejjed u wara jiena issa ħaj għal dejjem ta' dejjem. U għandi jinsibu l-infitaħ tal-mewt u ta' l-art. Faħru lill-Alla fit-tempju mqaddes tiegħu, faħruh fil-firxa ta' smewwiet qawwija tiegħu. Faħruh għall-emejja l-kbar tiegħu, faħruh għall-kobor tiegħu bla tarf. Faħruh bit-taq tat-tromba, faħruh bl-arpa u ċ-ċetra. Faħruh bit-tambur u bis-sfin. Faħruh bid-daq tal-kordi u tas-sfafar. Faħruh bid-daq qawwi taċ-ċimbali. Faħruh bid-damdim taċ-ċimbali. Kull ma jieħu nnifs ħajfaħħar il-mulej. Glorja il-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Jien kont mejjed u wara jiena issa ħaj għal dejjem ta' dejjem. U għandi jinsabu l-infitaħ tal-mewt u ta' l-art.
Dan jgħid il-mulej. Fid-dwejjaq tagħhom huma jfittxuni u jgħidu: imxu, ħanerġgħu lura għand il-mulej, għax huwa ċarrat, imma se jdewwina, u sawwat, imma se jorbtilna l-ġrieħi. Wara jumejn jerġa' jagħtina l-ħajja, u mbagħad fit-tielet jum jerġa' jqajjimna sabiex qudiemu ngħixu. Minħabba fina, Kristu obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla ollih sa smewiet, u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Salvatur tad-dinja, salvana, għajna nitolbuk Alla tagħna li fdejtna bis-salib quddiem tiegħek. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael, għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għad-dej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-imoddi fom il-profeti għad-dissin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abraham missierna li jagħtina. Li meħlusin mill-idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdussija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li batilna mill-għoli iżjara tax-xemx tila. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-slim. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Salvatur tad-dinja, salvana, għajna nitolbuk Alla tagħna li fdejtna bis-salib quddiem tiegħek. Il-feddej tagħna għadda minn tbatija ħarxa, ħal-mewt u rid ikun midfun, biex hekk jasal għall-glorja tal-qawmien għall-ħajja. Nadurawh minn qalbna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuh u ngħidulu: ħen għalina mulej. Kristu Salvatur tagħna, inti rid li l-omm imlikta tiegħek tkun ħdejk waqt il-mewt u d-difna tiegħek. Għamel li fid-dwejjaq tagħna aħna wkoll naqsmu miegħek fid-tbatijietek. Kristu mulej, inti sirt bħal ħabba tal-qamħ li taqa' fl-art biex tajt lilna il-frott tal-ħajja tiegħek ta' Alla. Għamel li mmutu għad-dnub biex ngħixu għal Alla. Kristu raj tagħna, inti nżilt fil-qabar u nħbejt għal kulħadd. Għallimna ħobbu l-ħajja moħbija miegħek fil-Missier. Kristu Adam ġdid, inti tħalt fis-saltna tal-imwiet biex teħles in-nies it-tajba li sa mill-bidu tad-dinja kienu jinsabu magħluqa imġew fil-ħabs tal-mewt. Għamel li kull min jinsab fil-qabar tal-ħtija jisma' leħnek u jqum għall-ħajja. Kristu bin Alla l-ħaj, inti tajtna li nindifnu miegħek fil-magħmudija. Għamel li nsiru nixbħuk fil-qawmien tiegħek biex ngħixu ħajja ġdida.
Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, ibnek il-waħdini daħal fil-qiegħ tal-art minn fejn ħareġ mimli bil-glorja. Għatina l-grazzja li kif il-fidili tiegħek jindifnu miegħu fil-magħmudija, hekk ukoll jersqu lejn il-ħajja ta' dejjem bis-saħħa tal-qawmien tiegħu. U li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej berikna, iħarisna minn kull deni u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Il-lejla fit-8 l-Arċisqof imexxi l-liturġija tal-Fġieli tal-Għid fil-Katedral ta' San Pawl l-Imdina fejn bħala Kattoliċi niċċelebraw il-qofol tal-fidi tagħna, il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu u r-rebħa tiegħu fuq il-mewt. Infakkarkom li fuq il-website sother.knisja.mt tistgħu issibu tal-prelatat ma' tridu tal-Għid. Inselmilkom.